Il-mulej ir-raj tagħna. Kien Ġesù qed jara l-folla, qishom naċċ bla m'għandhom raj. U tħassarhom għax iħobbhom, xtaq jeħlishom minn kull gwaj. Il-missier kien għamel weda illi jibgħat il-feddej. Jien ir-raj it-tajjeb għal Ġesù xejn kien għaddej. U Ġesù ir-raj it-tajjeb l-innaċċ tiegħu jafhom sewwa. Filgħodu joħroġhom jirgħu, filgħaxija jerġgħu ġewwa. Waqt li jirgħu joqgħod għassa biex ħin jara l-lupu ġej, jiġri jmur jiddefendihom. Ma jħallih jisraqlu xejn. Il-mikri l-innaċċ mhux tiegħu mar li jara l-lupu ġej, jaħseb ħalli jdabbar rasu. Min-naċċ ma jimpurtaħ xejn. Moħħu biss fil-flus li jdaħħal, l-innaċċ huwa ma jħobbhomx. Mikriju, in-naċċ mhux tiegħu u l-innaċċ hu ma jafhomx. Il-mulej jafna bisimna, jaf il-gosti tagħna kollha. Ma jħallix li nintilfu la fid-dlam u l-qalb il-folla. Dan Ġesù li hu r-raj tagħna dejjem lest jiddefendina, mix-xitan li l-iskop tiegħu huwa biss li jitħaq bina. Xejn ma jimpurtaħ li aħna fil-periklu jew f'xi gwaj, xejn ma jgħinna fil-gwaj tagħna għaliex hu mhuwiex ir-raj. Mhux bħal Kristu ir-raj tagħna dejjem lest jiddefendina minn kull gwaj u minn kull saram saħajtu offra għalina. Jien ir-raj it-tajjeb. Jiena lest niddefendihom. Tant inħobbhom anke ħajti, jiena lest nagħti għalihom. Kristu miet għall-bnedmin kollha, ħallas bħajtu għan-naċċ tiegħu. Imħabbtu hekk kbira għalina li jixtieqna dejjem miegħu. Jiena ġejt għal Kristu nnifsu biex huma jkollhom il-ħajja. Kemm nixtieq li n-naċċ tiegħi huma l-koll jimxu warajja.